Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Edukazzjoni se jkun qed jaħdem sabiex jitranġaw 20 bitħa u grounds fl-iskejjel madwar pajjiżna. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana fl-iskola sekondarja taż-Żokrija fil-Mosta li huwa parti mill-Kulleġġ Marja Reġina. F'din l-iskola permezz ta' investiment ta' madwar €9,000,000, ground li ma kienx jintuża se jinbidel fi ground sintetiku bħala it-tieni fażi ta' dan il-proġett. L-ewwel fażi ta' dan il-proġett inkluda il-bini mill-ġdid tas-servizzi taħt dan il-ground sabiex il-parkeġġ ma jibqax jereq kull darba li tinżel ix-xita. Il-Ministru Karwana fissret ix-xogħlijiet infrastrutturali fl-iskejjel. Hija ħidma kbira li għaddejja b'investiment massiġġ ta' €150 miljun f'diversi skejjel, però bħalissa qed nifokaw propju fuq l-outdoor areas għaliex nemmnu illi il-ħajja tal-istudent mhijiex biss il-ħajja ġewwa l-klassi, imma wkoll anke ħajja li tkun iktar kwalitattiva bi spazji miftuħin u ovvjament fejn ikun hemm faċilitajiet sportivi. U allura proġett ieħor ta' 20 skola fejn appuntu ħankunu qed ninvestu biex isiru dawn il-faċilitajiet.